Fist l konsil Lokali tal-Ala għal li minħabba l-periklu li tukunu esposti għalih residenti għalin ma jistax aktar jittollera li nar protekniku għal-Festi Fawdex li jinġib minn Malta jinħat kollu fil-Porta Hondo. Fil-waqt li l konsil jgħajt li ma jisib ebdoġġezjon ġezzjon li nar tal-Festa tal-Ala jinħat ġo port fil-Ala stess, iżid li ma jistax ukoll li nar ta' kull-Festa Fawdex irrit jinħat u jinġar mill-konfini tal Il-Konsil Lokali -qal, il il tal qala għal li n-nar jgħat jinħad fi zmin me tal-bajja taħondo il-rummin fil qala tkun mizawda bin-nis biex imbat jinġarġu trakkiet li jgħaddu mil-qalba tal-raħal tal Il-Konsil għal l-irċiva diversi għal-menti me residenti għalin dwar dan. Sentajni għara d-dizgrazzja li seħħet fl-arb il-Konsil kien bat itra dwar dan il-Komissjoni li waqqa fil-gvern stess bidel xejn is sentku tal-qorti Klint Kamilleri qal din is-sitwazzjoni tiġi rimedjata mill-awtoritajiet u mandiġ terġa' fuq id-Dnejturux.